il-ħin illi il-ħsibijiet tagħna jistgħu jiġu minn kullum kien. Daqqa pereżempju ma niftaħ tajnek il-Marelli s-sitta kemm għandix nagħmel l-ewwel ħaġa filgħodu rrid nagħmel hekk. U moħħna jitlaq jiġri milli nisma' jiena mid-dera wa ta' kulħadd. Mela. Dak huwa però il-ħin ukoll illi aħna ħanagħtu direzzjoni lill-ġurnata. Ma nafx għaxġratilkom jekk dak li jkun li jiena ngħidlu vizzju jaqbad pereżempju jidħol fuq il-mobile biex jara l-news. Jekk huma aħbarijiet negattivi normalment diġà kkundizzjonawk għas ikollok ftit tiċċallaq mis-sodda tgħid jiena fejn ħireġ f'din dinja. U bħalissa mimlijin, pereżempju. U jista' jkun anke affarijiet illi jinqalgħu regolari jien naf xi accident ta' traffic, jista' jkun tisma' b'xi ħadd illi miet u jaħsdek. Diġà ma nafx taqblux miegħi jibda jikkundizzjonalek il-ġurnata. Mela l-ewwel qabel kollox jiena ħobb nagħti parir ħu kontroll tal-ġurnata billi tikkontrolla x'se tagħmel l-ewwel ħaġa filgħodu. Għandek min pereżempju ma li jiftaħ